ħafna nies qed jgħidu li dan mhux materjal li għandu jidħol fuq l-istazzjon nazzjonali. Imma aħna nkunu rridu nħossu u naraw x'qed tajdu intom tajjeb, u allura ħammorru fit-triq u ħanuruhom ftit filmati u naraw xi tkun ir-reazzjoni tan-nies tlaqna. Ma d-dawar dak xi trid iddawar. Imma tajjeb għal fuq it-TVM? Żgoll li tajjeb. Jifir inti tixtieq li jżid il-kontenut minn da. Mela, u flok id-dawru darba dawru dartej. Mela, Dik x'inhi? da dieru fuq it-TVM. Dok pastażi, provajt nagħmel bħalhom ma rnexxilix. Nifhem, għalija personali naraħ, imma tfal żgħar lewx. Jifir inti tħobbhom daw l-affarijiet. Din min ili. Il-mami, nanna ta' tifel. Rajta. Inti Rajta x'taħseb? xi trid. Biex xieraq titfa' fuq it-TVM? Ifhem, jien naraħ. Yeah. Imma dak il-ħin mhux ma sibx jkun hemm tfal naħseb imqajmin jiena. Ġifieri joġbok tal-kont. Sewwa mill-ben, bravo. Taħseb li xieraq li jiġru fuq it-TVM? Isma' ma noqgħodux nitkazzaw għal xejn imma daw affarijiet li qed narawhom kuljum ta' Ġifieri sewwa. la huma żalmu biex miżewġin u ma jagħmlu xejn ħażin. Dawk x'inhu ma jagħmlu ħażin. Le, jekk hux tajjeb li jidru fuq it-TVM. U iva, tajjeb. Aj, ma kemm int moderna. Issa, jiena daw l-affarijiet idejqunu, speċjalment fejn ma jkun hemm misom. Insomma, jiena jdejquni. Taħseb li tajjeb joħorġu fuq it-TVM l-istazzjon nazzjonali? Iktar lem li jiwa. Iktar imma mhux koroħ. Le, ma aħjar lem li jiwa. L-affarijiet idejquna. Lejlek żgur. Lejlek. L-istess, tista' tajt. L-istess. Għax tista' Aw, hej! Bil-forsa xtaqlaħa fuq żnienek, inkella. Inti brikkuna, inti ġviera. Kik huwa dek fi żmien. Immu, Tmur! Tal-anzjani ħanni. Tlaqna! x'inti? Isfel waħda. Jiena ma nitlax, x'u tgħidli isfel. Tlaqna ġifieri kulħadd jaqbel il-PBS. It-TVM hekk iridu laħam